Il-budget tas-sena d-dieħla jirrifletti l-prijoritajiet ta' dan il-gvern li jwettaq ġustizzja soċjali fl-istess waqt li joħloq opportunitajiet ġodda f'ambjent isbaħ. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Robert Abela ddeskriva l-budget għas-sena 2022 f'konferenza tal-aħbarijiet fi Pjazza Kastilja mumenti wara li tħabbru l-miżuri fil-budget. Il-budget li ressaqna llejla jirrifletti l-prijoritajiet ta' dan il-gvern u tan-nies. Ġustizzja soċjali f'pajjiż li jibqa' joħloq opportunitajiet ġodda f'ambjent isbaħ. Dan huwa il-pjan li fassalna flimkien magħkom, iċ-ċittadini biżla ta' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru fankar li t-tmexxija ta' amministrazzjoni ġdida bdiet f'ċirkostanzi politiċi diffiċli u wara biss ftit ġimgħat ġiet affaċċjata pandemija. Imma għax ħdimna flimkien illum nistgħu nitkellmu dwar Malta li rridu għal uliedna, qal il-Prim Ministru li saħaq kif is-suċċess ta' pajjiż mhuwiex biss dak ekonomiku, imma jrid jitkejjel ukoll b'kemm imorru tajjeb dawk l-aktar fil-bżonn. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li dan huwa l-aktar budget b'miżuri soċjali fl-istorja ta' pajjiżna. Lil dawk li bnew lil din Malta tagħna, jiġifieri il-pensjonanti, erġajna tajnihom żidiet fil-pensjoni, fl-għajnuna supplementari u żidiet oħrajn. Tajnihom aċċess għal aktar mediċini bla ħlas u sostenn aktar ħalli jkollhom lil min jieħu ħsiebhom. Dr. Abela nota kif wara sentejn ta' pandemija ċittadini f'pajjiżi oħra jinsabu mobbija b'piżijiet li qed ikollhom jerfgħu huma. Imma b'differenza dan il-gvern ħadem bil-galbu biex jipproteġi lil niesu minn dawn il-piżijiet u seta' jresaq il-quddiem pjan mibni fuq is-sostenn u l-fiduċja li jkompli jinħoloq l-investiment. Erġajna tajna sinjal qawwi li bil-fiduċja tan-nies li rridu naħdmu għalija ta' kuljum, aħna nistgħu nibqgħu nkunu dak il-gvern. Gvern li jkompli b'suċċess il-ġlieda kontra l-faqar, kontra l-esklużjoni soċjali u kontra l-qatt. Gvern li jkompli jaħdem favur id-drittijiet ċivili, favur kwalità ta' ħajja aħjar, favur il-ġustizzja soċjali u favur il-mobilità soċjali. Gvern li jkompli jibni Malta li rridu nħallu lil uliedna.